Tkompli l-ħidma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Ġermanja, kif matul il-jum Bernard Grech kompla bid-diversi laqat illi kellu ma' numru ta' mexxejja Ewropej. Matul il-jum tal-ġimgħa f'Berlin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' mal-Viċi President tal-Grupp tas-CDU fil-Kumitat tal-Affarijiet Barranin tal-Parlament Ġermaniż. Hawn ġew diskussi diversi temi fosthom l-interess komuni tal-Ġermanja u Malta, il-qagħda ekonomika Maltija u l-problemi li jaffaċċja pajjiżna fejn tidħol l-immigrazzjoni. F'din il-laqa ġiet diskussa wkoll in-newtralità fejn kien hemm qbil dwar il-ħidma favur il-paċi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-Viċi President tas-CDU jilqgħu b'mod pożittiv l-aħbar tal-waqfien mill-ġdid fil-Lvant Nofsani. Matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu anke laqgħa mal-Fondazzjoni Konrad Adenauer illi hija think tank għat-tisħiħ u l-iżvilupp tal-Moviment Demokristjan bid-diskussjoni tiċċentra fuq is-sitwazzjoni politika attwali f'Malta. Imbagħad fl-erba' ta' wara nofsinhar beda dak li jissejjaħ EPP Leaders Retreat, laqa li ġiet indirizzata wkoll mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. F'din il-laqa ġi diskussa l-ekonomija Ewropea, il-kompetizzjoni fis-suq u l-elezzjonijiet illi se jkunu qed isiru fil-Ġermanja fi frar illi ġej. Ġew diskussi wkoll l-isfidi illi qed jaffaċċjaw il-Gżejjer Reġjuni, suġġett li huwa importanti għal Malta fid-dawl tad-dibattitu illi għaddej dwar l-istatus ta' Għawdex bħala reġjun awtonomu. Preżenti ma' Bernard Grech f'Berlin hemm ukoll is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia.